date naħdem 26 October 1979. Ottubru li għadda għaljaqt 41. Bdejt l-uffiċċju tal-Canteen tal-New University, mbagħad minn hemmhekk mort il-finance, mbagħad mill-finance kont mort human resources, l-aħħar tappa tiegħi kienet il-Matsec support unit. Bdejt bħala clerk, mbagħad ma' żmien spiċċajt bil-administrative specialist. L-università sabiħa, meta tiġi hija welcome tilqek għalkemm l-ambjent jilqek, ħafna mill-istaff huma welcoming ukoll mill-aħjar u ġveru. Jiena t-tip li jistaqsuni jew jitolbuni xi ħaġa, nipprova ngħin fejn nista' u dak is-sodisfazzjon li japprezzaw jew jgħidulek grazzi. Dik hija biżejjed għalija. Bħala pjanijiet jiġifieri id-dar, ngħin ħafna d-dar, minn kull angolu, minn kull lat, jiġifieri. Ha ha.